Kull qatra tot, id-dem prezzjuż u mingħajru operazzjonijiet u proċeduri oħra jistgħu ma jsirux. Riskju li huwa komuni għax hawn fis-Servizz Nazzjonali ta' Trasfużjoni tad-Dem fi Gwardamanġa jaf is-sitwazzjoni tkun kritika u ma jinġabrux il-50 borza dem kuljum li hemm bżonn. Kuljum aħna dejjem ikollna bżonn 50 borza dem minn kull blood group li sfortunatament maħniex nilħquhom kif suppost kuljum. Biex jinfirex iżjed dan is-servizz u l-provista tkun tista' tlaħħaq mad-domanda, is-Servizz Nazzjonali ta' Trasfużjoni tad-Dem introduċa regolamenti ġodda. Persuni Azjatiċi wkoll li ilhom hawn Malta żgura 4 xhur issa tgħidli jiena ġejt hawnhekk Malta sentej ilu pereżempju, imma mort inżur il-familja. Ilek li ġejt lur 4 xhur? Iva, jew le, jekk le mhux 4 xhur ma tistax tagħti, jekk iva inħalluhom nagħtu u niċċekkjaw dan it-test tal-malarja. Bekk jiżdiedu aktar id-donaturi u r-riserva tkun aktar b'saħħitha. Għalissa ma jistgħux jagħtu ħabba test li qed irid jiġi wkoll il-nies li huma minn etniċità Afrikana, jiġifieri li huma ta' discendenza ta' etniċità Afrikana. Għaliex għax għandna test qegħdin naħdmu fuqu bħalissa daqt jiġi introdott ukoll, jiġifieri ħanerġgħu ngħidu lill-poplu wkoll u jkunu jistgħu jagħtu wkoll. Is-sitwazzjoni ta' riserva tad-dem taf tkun delikata, pereżempju għal 55 persuna bit-talassemija f'Malta li kull ġimgħa jmorru l-bank tad-dem. Pazjenti ta' talassemija kull nhar ta' Sibt ikun hemm 4 u jieħdu 4 boros kull wieħed. Issa jekk aħna ir-riserva ma tkunx qiegħda tajba biex inħallu għall-emerġenza qatt ma tista' tgħid x'inqala, intuhom 2 boros biss li għal saħħithom mhijiex tajba li jieħdu 2 boros għax bil-forsi jkollhom bżonn 4 boros kull 4 ġimgħat. Is-Servizz Nazzjonali għat Trasfużjoni tad-Dem fi Gwardamanġa miftuħ kuljum bis-sibtijiet, ħdud u festi mit-8 ta' filgħodu sa' 6 ta' filgħaxija.